Bonġa tfal, erġajna tqajna, għanna storja oħra likom illum. Tafu minn ġi żurna llum? Għanna l-qanfudina, u tafu x'jisimha din il-qanfudina tagħna? Din jisimha Ella. Ġieli rajtu xi qanfud intom? Iva, nodu attenti rridux meta naraw xi qanfud fit-triq. Konna sejrin id-dar u rajna qanfud f'nofsa triq, ux. Irridu noqogħdu ħafna attenti mill-qniefet meta jkunu fit-triq, ħara x'imsieken dawk jimxu bil-mod biex hekk ma ntajruhomx, ux. Tajjeb, mela llum tridu naraw daqsxejn x'ġabitilna magħha qanfudina. Għandna dan il-ktieb. U dan il-ktieb x'jismu? Ella u l-frott. Jismu Ella u l-frott, għax qanfudina tagħna jisimha Ella u l-frott. U qegħdin taraw daqsxejn kif inhi miktuba l-kelma frott, qegħdin taraw. Qiegħda miktuba mill-frott stess. Pereżempju bliema frotta hija miktuba? Il-banana mela għandna banana tirrappreżenta l-ittra l. Il-f x'għandna hawnhekk? Dullija. Għandna felli tad-dullieħ hawnhekk, tħobbuh id-dullieħ intom. F'liema staġun l-iktar li nikluh id-dullieħ? Fis-sajf. Is-sajf jasal ukoll ta'. Għandna l-ittra r. Bliema frotta? Kiwi. Kiwi. X'kulur tkun il-kiwi? Ħadra. Tkun ħadra. Għandna l-ittra o. L-ittra o hija magħmula minn felli tal-larinġ. Arawa, oranġjo din, minn felli tal-larinġ. U l-ewwel ittra t hija magħmula minn li bil-Malti ngħidula frawla. Inti tħobbhom il-frawli, naf li tħobbhom u naħseb anke intom tħobbuhom il-frawli. U l-aħħar ittra t hija magħmula mit dan huwa iktar isu eneb tajb, orrajt, hija ħanejdlu li huwa eneb. Mela għandna ittra t iffurmata minn ftit eneb. Tajjeb. Mela għandna Ella u l-frott. U hawnhekk x'qed narawha tagħmel il din Ella? Tiekol il-frott. Tgħid il-frott qed tiekol. Naħseb qed tiekol il-frawli. Il-frawli taħseb li qiegħda tiekol? Issa naraw. Mela, hawn isfel bitri naqra iktar żgħar għandna l-isem tal-awtriċi u l-awtriċi hija Cherise Zammit. Tajjeb, qabel ma nibda l-ktib x'nagħmel jiena? Titsawwar. Nħarsu lejn il-ħarsetta. Tajjeb, għandna l-ħarsetta u jiena ħanaqra l-ħarsetta. Ella, tħobbu ħafna l-frott? Il-mama x'taqgħed tagħmel torta tal-frott? Iżda l-frott ma kien jidher imkien. Tgħid sar minnu l-frott. Għax kienet tiegħek. Xi misteru għaw, x'sar mill-frott? Tridu nibdew naraw daqsxejn x'fih dal-ktieb? Tajjeb ħafna. Hawn fejn qegħdin hawn? Qegħdin ġewwa jew barra? Barra. Barra, xawn kbar hawnhekk sbieħ. Għandna siġar sbieħ. Fejn toqgħod Ella tgħid? Arawha weda Ella. Lil-Ella biss qed taraw jew tilab mal-ħbib tagħha li huma annimali wkoll li probabbilment jgħixu hemmhekk. Min jaf, forsi qed jilagħbu noli, tajjeb. Qed jagħti għajnejn u Ella qed tistaħba u dan jisu qed jaħrab jiġri biex imur jistaħba x'imkien. Ella, kienet ilha ġurnata barra u kellha ħafna ġuħ. Ġieli għamiltu xi ġurnata barra u qabadkom ħafna u ħafna ġuħ? Le, qatt ma qabdek ħafna ġuħ. Ġieli hux. Nkun ġewwa. Tkun ħafna ġuħ. Meta tkun ġewwa, mhux meta tkun barra, ma din Ella nsertat kienet għamlet ġurnata tilab barra. U issa wara ġurnata tilab qabadha ħafna ġuħ. Allura x'nisseġġelula li tagħmel aħna lil Ella? Qed ma tiekol il-frott. U tiekol, mhux tiekol xi ħaġa hux. Hemmhekk huma jkunu. Hawnhekk qed naraw naqra frott mhux ħażin.
Għada barra hawnhekk kela għada barra fejn qiegħda tajt. Fil-ċina. Tad-dar tagħha? Mela forsi marret id-dar issa. Naraw, għedix fil-kċina tad-dar tagħha. Malli Ela daħlet fil-kċina, rat, banana, ftit frawli, kiwi u larinġa. Biex naraw daqsxejn fejn qegħdin dawn il-frott fl-istampa ta' dan il-ktieb. Mela l-banana turuni nara fejna, tajjeb għaweda l-banana. Il-frawli, hemmhekk qegħdin ġol offa l-frawli, il-kiwi, hawneda quddiem il-qoffa, u l-larinġa, tajjeb ħafna, Araw, sabet dawn il-frott fuq il-mejda tal-ikel. Intom kieku x'tagħmlu kieku taraw ħafna frott fuq il-mejda tal-ikel. Tieħu xi ftit u inti Adrian tieħu xi frotta kieku. Waħda imma mhux kollha hux waħda. Għax inkella jispiċċa kollu. Tridu naraw daqsxejn x'ħad tagħmel din Ela? Għax Ela tħobbu ħafna l-frott. L-ewwel qaxret il-banana u kilita kollha. Jam jam, ħanara jdu miegħi. Jam jam. Tajjeb. Mela, jien għandi daqsxejn frott ħdejja. Li ma kienet l-ewwel frotta li kienet? Il-banana, emmeda l-banana, għandna banana aħna hawnhekk, kienet il-banana l-ewwel. Taħsbu li ħadd infaqa' u ħadd tgħid daqshekk issa kilt banana biżżejjed. Le? Imbagħad Ela qasmet il-kiwi min-nofs, ħarġet kuċċarina mill-kexxun u kilitha kollha. Mux taħsbu li qalet wara li kilita? Jam jam. Ħanerġgħu ngħiduha flimkien. Jam jam. Tħobba l-kiwi? Iva. Intom tħobbuha l-kiwi? Iva. Tajba l-kiwi u x'tajba? Wara kien imiss il-larinġa. Din qasmita kif kienet għalmita l-mama u kilita kollha. U fl-aħħar wara li kilita qalet Jam jam. hawnhekk jiena għandi xi larinġa, għandi xi larinġa. Emmeda l-larinġa għandna wkoll larinġa aħna hawnhekk tajjeb. Fl-aħħar kien għad baqa' l-frawli. X'taħsbu? ħadd kollu dawn il-frawli. Jew ħadd jieħu frawla waħda u daqshekk. Kolla. Ħadd jiklu kollu. Laħwa ħadd jikol ħafna naħseb jiena. Aħna għandna frawli hawnhekk. Iva. Għandna frawli wkoll aħna. Għadna tnejn. Għandna 3 frawliet vera, ejja ħanaraw u x'ħadd jikol dan il-frawli kollu jew le. X'taħsbu li qiegħda tagħmel hawnhekk? Għattira kol il-frawli. Tikol il-frawli. Intom tħobbuh il-frott. Iva. Li ma hija l-iktar frotta favorita tagħkom? Banana. Inti l-banana u inti l-dullija, inti l-frawli. Għattajiet, ma xifti. Sultant ikunu maħfuġin. Ma nħobbawx, kien nħobbawx. Ibsin. Tajjeb. U intom tħobbuhom il-frott tajbin għas-saħħa ta' tajjeb illi niklu naqra frott mhux ħażin. Għandna bżonn niklu l-frott tajbin. Qed naraw hawnhekk. Kienietom kolla. Il-qoffa hija vojta. Ela ħaslitu fis-sink u kilitu kollu. U wara li kilitu kollu x'taħsbu li qalet? Jam jam.
Ejja ħanerġgħu ngħiduha flimkien. Jam. Naħseb tajjeb kien. Min taħsbu li hi? Il-mama tagħha. X'qiegħda tagħmel bidejha l-mama tagħha? Taħseb fejn qiegħed il-frott. Qiegħda tħokk rasha. Isa qiegħda tipprova tistaqsi u tifhem xi ħaġa isa hux. Ħanaraw. Naħseb hawnhekk kien hawn il-frott u kelli tafalla hi. Ma sabitomx fejn ħallithom. Il-mama niżlet minn fuq il-bejt u bdiet tfittax il-frott. Issa sew, aħna nafu x'sar minnu l-frott. Il-mama tagħha taf. Għax kienet fuq il-bejt. Il-mama ta' Ela s'issa ma tafx ġara u ma ġarax. X'inhi tagħmel il-mama tajt? Tiċċekkja fejn qiegħed il-frott. Qiegħda tfittex hux. Ta' kullimkien qiegħda tfittex, ħanaraw naqra fejn qiegħda tfittex. Il-mama fitxet taħt il-mejda, fis-sink u fil-friġġ. Imma intom x'taħsbu il-frott kien taħt il-mejda, fis-sink jew fil-friġġ? Le. Għax aħna diġà nafu x'sar minnu dak il-frott. Sa anke fiż-żibel marret fittex. Ħasbet li forsi xi ħadd ramih biżball, Kont se nagħmel torta tal-frott. Tajt li qalbi xi ħadd kien l-frott kollu. X'kienet beħsieba tagħmel il-mama ta' Ela? Torta tal-frott. U issa la m'għandix frott, tista' tagħmilha din it-torta tal-frott. Le. Għandha problema naħseb. X'taħsbu għandha problema l-mama ta' Ela? U min hawnhekk qed jisma' b'kollox. Ela. U taħsbu li Ela qiegħda tinkwieta illi kienet ilha l-frott kollu lill-mama. Naħseb qiegħda tinduna tgħid jien kont li kielt il-frott kollu, issa taħsbu li se tgħidilha lill-mama li kienet ili kielet il-frott. Tgħidilha? Intom tgħidula kieku lill-mama. Tammettu. Ħanaraw daqsxejn jekk Ela u x'ħa tgħidilha lill-mama. Mama, tajt min? Għaltila Ela bżaqqa mimlija tilaq xoftejha. Ammettiet Ela li kienet ili kielet il-frott. Le hu, imma taħsbu li l-mama ta' Ela ħa tinduna minn kien kielu. Naħseb jiena tinduna l-mama ta' Ela, Naħseb tinduna. Kif qed taraw hawnhekk il-Ela, Zaqqa mimlija frott u qiegħda kuntenta. Fl-aħħar imlieta zaqqa, kienet ilha tixtieq tiekol xi ħaġa x'pers li għamlet ġurnata tilgħab, issa kien qabad għall-ġuħ u fl-aħħar irnexxiela timla zaqqa. Tajjeb. Oġobkom dan il-ktieb? Iva. Tajjeb ħafna. Issa tfal aħna ħanilagħbu logħba hawnhekk. Kif diġà rajtu jiena għandi dan il-frott. U diġà għedna uħut minnhom x'inhuwa. Ħanerġgħu ngħiduhom malajr, mela. Ħanejdu l-istess li kellna fl-istorja l-ewwel, mela hawnhekk kellna. Banana. Hawnhekk kellna. Narinġa. Hawnhekk kellna. Brownie. Issa, imbagħad kellna xi affarijiet għandna xi frotti oħra hawnhekk li ma kellniex fl-istorja, bħal pereżempju Ele. hawnhekk għandna Tuffieq. tuffieħ, hawnhekk għandna Mandolina. u hawnhekk għandna. Lummija. Tajjeb, mela hawnhekk jiena għażilt ftit frott. Issa, apparti hekk, jiena lestejt xi ittri biex jibdew dawn il-frott u ħanilagħbu logħba flimkien ma' Ġulja Lynn u Audrey Ann. Kif qegħdin taraw jiena għamilt. Ma għamilx l-alfabet kollu, għażilt ftit ittri tal-alfabet. Tridu ngħiduhom malajr it-tri li għandna. Mela, tix nibdew minn hemmhekk l-ewwel. Mela għandna il-B, il-F, il-M,
Imbagħad għandna dik illi nagħmlu subajna majnejna għaliex hija litra għajn, imbagħad għandna litra le u fl-aħħar għandna litra t. Tajjeb. Issa l-logħba hija din u nistidinkom intkom ukoll tilagħbu magħna, tistgħu tużaw xi frott milli għandkom id-dar, jew forsi xi frott li mhuwiex ta' vera bħal ma għandna aħna, għażlu intom tkunu tistgħu tilagħbu bħalna. Tajjeb, jiena lil Ġuljalin u lill-Odrien ħanażel frotta u huma jridu jġibuli litra li biha tibda dik il-frotta. Tajjeb, min se jibda? Nibdew minn Odrien illum? Tajjeb, mela Odrien, ħanorilek din jiena din x'inhija? Mandolina, Isa, biex tibda mandolina. Bil-mö, Isa, ġibilna l-mö. Il-mö. Brava, dejja ġibilna daqsxejn. Tajjeb, mela hawnhekk għandna il-mö ta' mandolina. Tajjeb ħafna. Ġuljalin issa ħanara se nażel. Jiena se nażel. Din l-ummija u biex tibda l-ummija. L, mela ġibilna litra L. Tajjeb, mela nagħmlu għamlej xulxin, għandna litra L tal-ummija. Tajjeb. Ħanara x'ħanażel issa jiena ħanara. Ħanażel din x'inhija Odrien? Mela, issibilna litra ta' banana biex tibda banana. Bil-b, Isa ħanara. Il-b. Bravo. U hawnhekk għandna litra b ta' banana. Rasek. Ħanaddu għal xi ħaġa oħra. Jiena issa ħanaddi għal din il-frotta għaw x'għandi? Larinġa. Issa. Larinġa. Ġuljalin. Hemmhekk. Għaliex? Użajni għalli ma waħda aħna. Għall-ummija, mela sibilna ftit minn hawnhekk ħanerġgħu nużaw l-istess waħda tajjeb. Mela hawnhekk għandna l-arinġa u l-ummija li t-tnejn jibdew b'litra L tajjeb. Ħanaraw daqsxejn Odrien. Hawn x'għandna għandna tnejn. X'inhuma dawn? Tuffiħ, u biex tibda litra bliema jitra jibda. Tuffiħ. Bit Isa, sibilna daqsxejn litra T. Brava. U hawnhekk għandna litra T ta' tuffiħ. Tajjeb. Ħanamlu oħra Ġuljalin fidejk hawn x'għandna? Enep, u biex tibda enep. Tajjeb ħafna, dik li aħna ngħidula għajn. Tajjeb, hemmhekk għandna l-enep li jibda din litra daqsxejn forsi iktar tqila mill-oħrajn. X'fadal hawn, x'fadal? Frawli. Biex tibda Odrien, frawli. Bil-f. U hawnhekk għamilnihom kollha aħna litra F ta' frawli. Kif qedtilkom intkom tistgħu tkomplu tilagħbu, iżidu iktar frott, tagħmlu iżjed itri biex intkom tkunu tistgħu tilagħbu magħna intom ukoll. U hekk erġajna ġejna fit-tmiem ta' storja oħra bħal dejjem ngħidu grazzi lill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Nistedinkom terġgħu tkunu magħna darb'oħra għal storja oħra nqattgħu ftit ħin flimkien sa dan it-tant aħna ħanalqu bħal dejjem 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħa.